B'investiment ta' madwar 20,000 euro ġiet inaugurata sala tal-eżerċizzju fiżiku f'Takandja li se takkomoda kemm għaqdiet u kemm individwi. Din is-sala hija attrezzata b'numru ta' roti u magni għal eżerċizzju fosthom għall-isparar tal-plattini. Il-kap eżekuttiv ta' Sports Malta, Marku Tajjar, saħaq li wieħed mill-għanijiet ta' Sports Malta huwa li iktar Maltin jagħmlu iktar eżerċizzju fiżiku. Sport Malta llum fetħed dan il-fitness center ma'mmar bl-aqwa equipment ta' kwalità, sew rowing machines kif ukoll roti kif ukoll free weights sabiex l-atleti, il-klabs u anke individwi fl-inħawi tas-siġġiewi tal-imqabba u tal-madwar ikollhom post tajjeb fl-aktar kumdità fejn huma jistgħu jitħarġu. Waqt l-inaugurazzjoni, is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima spjega kif Sports Malta għadha bi programm li tara li nagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies fil-komunitajiet f'Malta u Għawdex. Huwa temm jgħid li dan kollu jikkumplementa l-investiment li sar fl-atleti elit u kif ukoll fil-livell ta' attività fiżika għall popolazzjoni in ġenerali. Sport Malta dejja bi programm li permezz tiegħu qegħdin naraw li nagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies ġewwa il-komunitajiet madwar Malta u anke Għawdex. Illum ġejna proprju ninawguraw fitness center li ħajkun jista' jitgawda mill-popolazzjoni in ġenerali.